B'inizjattiva tal-Organizzazzjoni taż-Żgħażagħ ġew f'Malta bl-għajnuna tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Bank fl-Università ta' Malta inżebaħ bil-kuluri tal-bandiera Ewropea. Dan sar bħala parti minn kampanja li qed issir madwar l-Ewropa kollha u li nibtet minn att ta' vandaliżmu fl-Italja fejn bank bħal dan inżebaw fuqu simboli Nazisti. Tkellmet dwar dan il-President ta' ġew f'Malta Nicole Spiteri. Kien hemm bank ġo Belt ta' Lecco fejn dal-bank kien ġie vandalizzat bis-simboli tan-Naziżmu u dak il-mod ġef Italja iddeċidew li xtaqgħu jagħmlu mod kif jistgħu jerġgħu jagħmlu il-bank b'simboliżmu Ewropej u bekk juru simbolu ta' unità. Kien għalhekk li ġew f'Malta mexa fuq il-passi ta' dak li għamlet l-Organizzazzjoni tal-Federalisti Żgħażagħ Ewropej fl-Italja, ġef f'Italja, li xprunaw il-kampanja Panchine Ewropee in ogni città. B'dan il-mod persuni minn madwar l-Ewropa kollha se jpinġu l-kuluri jew id-disinji li jissimbolizzaw l-Unjoni Ewropea. Il-Membru Parlamentari Ewropew Malti Alex Ġussaliba li kien preżenti għal din l-inaugurazzjoni stqarr li din l-inizjattiva tfakkar fil-messaġġ ewlieni tal-paċi li għalih twaqfet l-Unjoni Ewropea.